Għas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, dan l-istess partit ma naqas lil poplu Palestinjan minkejja l-vot kontra li ħadu l-Europarlamentari Nazzjonalisti David Casa u Peter Agius fil-Parlament Ewropew biex ikun hemm dibattitu dwar l-għajnuna lil Palestina. Ma jfissirx kif qed tibqgħu tispinjaw li l-Partit Nazzjonalista b'xi mod jew ieħor qed jonqos allura lill-Palestinjani. Però l-fatti bl-iswed fuq l-abjad juru kif iż-żewġ MEPs parti mill-Partit Popolari Ewropew ivvotaw kontra li jkun hemm dibattitu dwar id-deċiżjoni ta' Iżrael li ċaħħad lill-Aġenzija tal-Ġnus Magħquda milli tipprovdi servizzi umanitarji tant bżonjużi fil-medda ta' Gaza. Għal aktar minn 80 sena din l-Aġenzija provdit servizzi essenzjali li refuġjati Palestinjani. U għavolja din id-deċiżjoni se tfisser impatt devastanti umanitarju fuq ħajjet miljuni ta' persuni li spiċċaw f'qagħda aktar vulnerabbli, bi skuża lesta fil-komma waqt konferenza tal-aħbarijiet biex jiftaħru fuq l-istess partit li għamlu parti minnu. Is-Segretarju Ġenerali qal li l-kollegi tiegħu ivvutaw kontra għaliex nofsija qabel tbidlet l-aġenda tal-plenarja u huma m'għandunawx. Imma l-Oppożizzjoni li ġeneralment tagħmel l-oppost jivvotaw favur mozzjonijiet kontra pajjiżna imma kontra għajnuna umanitarja fil-Lvant Nofsani. Fl-istess konferenza kompli titla fil-wiċċ l-arroganza tal-esponenti nazzjonalisti mal-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon għaliex hekk kif beda jiġi pressat minn One News, Piccinino nfexx jgħajjar lill-ġurnalista u jgħid li ma tifhimx. Paċenzja, tidher illi ma tafx kif jaħdem il-Parlament Ewropew le. Din mhijiex l-ewwel darba li deputati nazzjonalisti infexxew jgħidu li ġurnalisti ta' One News ma jifhmux. Dan sostniħu wkoll id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami barra l-Parlament għaliex skontu Ritimeri sewwa magħruf tad-deċiżjoni tal-qorti fil-konfront ta' spots dwar il-baġġett u l-mandat ta' inibizzjoni li kien ressaq il-Partit Nazzjonalista li ġie miċħud. Saħċitu fuq punti legali li naħseb ma tifhimx fihom inti. L-qorti għamlet ċaħdet il-mandat fuq punti purament legali li inti ma tifhimx fihom.